Il-Departiment tal-Kardiologija f'Mater Dei u għawijħet minn l-aktar dipartimenti fej kien il-notat naqis fil-listi u hinijiet ta' stennija. F'dan il-Departiment si bosta interventi fostom angiograms, koloniograms u Kien hemm zminijiet fejn biex wieħed jgħamil xie wieħed minn dawn l-interventi li t-jistenna sentejn. Robert ċwireb kap ta' Departiment tal-Kardiologija, għal kif anki dawk li kellom bżon angiogram urġenti kienu jistennew numru ta' ġranet l-isptar. Ma kienem zoċ tipi ta' mistennija, kienem it tip ta' mistennija ta' dawk li edin ġol isptar biex jamlu dal-intervent. Fejn ġili din mistennija kiet kun sebajn ki għaxar tim fejn kienet istennu ġol isptar biex jimissom biex jamlu dal-intervent. U kienem mistennija ta' nis li għedin mill-out patients istennu biex jġu mid-dar propju biex jamlu dal-test. Meta l ħad ċermen kienet sitxur, kienem zimmet mellet kienet sentejn biex jgħamlu dal-intervent. Issa il pazjent qed idum anqas biex ikun maja tal-intervent u lanqas idum jistenna għal xejn fuq sodda fl-isptar meta il-każ ikun urġenti. Il-waiting list issa ġiet pratikament fix xejn xi ħadd għandu bżonn it-test minn ġol isptar fi żmien ġurnata li żjed dawk li ġejin mid-dar mill-outpatients isirhom fi żmien ġima. Minnaħal oħra dawk li għandu bżon ekokardiogram et ikunu ma l-appuntament fi ftit tiċċur Sa sentajn ilu dawn il pazjenti rridu jistennew mill as 24 xar. L-ekokardiogram zuwa ultrasound tal-qalb, Dan u importanti ħafnaġ nistan rawi l valves tal-qalb u l-qalb kif taħt kif tħabbat. U għatest li jena fil-djanjużi u kif għanna mmexu l-kura tal pazjenti taħna tal-qalb. U għammek kienem 6700 din istennu biex jikollom appuntament. Li kienet s-sarraf waiting time ta' senten u disa xur. Min fl-axħar sena dil-waiting list s samen senten u disa xur san' uġit s